Mas-saħħa m'hemmx kompromessi u l-anzjani tagħna li sfortunatament qed jintlaqtu mill-pandemija tal-COVID-19 għandhom bżonn l-aqwa servizzi tas-saħħa u l-aħjar kura possibbli. Kien dan il-messaġġ illi twassal mid-deputati nazzjonalisti Stephen Spiteri u Marija De Guara waqt konferenzi tal-aħbarijiet illi ffukat fuq iż-żieda ta' każi pożittivi fid-djar tal-anzjani. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-saħħa Stephen Spiteri qal li għalkemm mhux dikjarata pajjiżna jinstab fi stat ta' emerġenza ta' saħħa pubblika. Dan għaliex hemm pressjoni qawwija fuq l-isptarijiet u l-ITU, il-frontliners u l-ħaddiema fis-settur mediku. Deċiżjoni irridu jittieħdu f'waqthom u f'ħinhom u naħseb ma rridux inkunu tard fil-ġurnata. Għalhekk qed insejħu li jkun hemm konsiderazzjoni għal emerġenza fis-saħħa pubblika sabiex il-pajjiż igawdi verament mill-ġid li wieħed jieħu d-deċiżjonijiet bihom. Huwa qal li l-imxija tal-virus bla dubju qed taffettwa lill-anzjani tagħna li huma persuni vulnerabbli fejn dal-aħħar ġew irrappurtati każijiet f'sitt residenzi tal-anzjani. Stephen Spiteri qal li l-Partit Nazzjonalista jrid li jkun hemm kura tal-aqwa kwalità sabiex tingħata l-aqwa għajnuna u tkun salvagwardjata il-ħajja tal-anzjani. Min-naħa tagħha l-kelliema tal-Oppożizzjoni għall-anzjani Marija De Guara semmiet diversi nuqqasijiet li hemm fl-isptar di Good Samaritan fejn l-ebda awtorità ma trid terfa' r-responsabilità ta' dan kollu u fejn sal-lum il-kuntratt bejn il-Gvern u dan l-isptar għadu sigriet. Hija appellat lill-Ministru tas-Saħħa biex jiżgura li l-livell ta' kura ikun adekwat u jkun hemm biżżejjed professjonisti. Ma ninsewx li l-anzjani huma persuni vulnerabbli ħafna u jistgħu jaqilbu għall-ħażin malajr. U jekk ma jingħatawx kura dak il-ħin stess, faċilment jitilfu ħajjithom. Marija De Guara fakret kif diversi qraba tal-anzjani fetħu kawża l-qorti sabiex jiġu rranġati ċertu nuqqasijiet u l-anzjani jirċievu kura adekwata. Semmet ukoll il-fatt li minħabba nuqqas ta' pjanar mill-Gvern hemm anzjani li għadhom ma natawx it-tilqima tal-influwenza.